Qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. Bil-lejl derli qiegħed nara bħal iben ta' bniedem ġej misħab tas-sema li baqa' sejjer sax-xieħ fl-omor u resquh qudiemu. U taw ħakma, ġieħ u saltna biex lilu jaqdi kull ġens u poplu wilsien. Ħakmitu ħakma l dejjem li ma tgħaddix u saltnatu li ma tinqeritx. Il-mulej Sultan il-kobor libes. Il-mulej Sultan il-kobor libes il-mulej u tħażem bil-qawwa. Il-mulej Sultan il-kobor libes. Iżomm sħiħa d-dinja, qatt ma titħarrek, imwaqqa fit-tron tiegħek fis-sod minn dejjem ta' dejjem int. Il-mulej Sultan il-kobor libes. Il-kmandamenti tiegħek ta' min joqgħod fuqhom, u ddussija lil darek tixraq mulej, sakemm itul iż-żmien. Il-mulej Sultan il-kobor libes. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwann Apostlu. Ġesù Kristu u x-xhud fidil, il-kbir fost il-mejtin, il-prinċep tas-slaten tad-dinja, lil dak li ħabna u li ħalna minn dnubietna bis-saħħa ta' demmu u li għamilna saltna, assissin għal Alla tiegħu missieru, lilu l-glorja u s-seta għal dejjem ta' dejjem ammen. Arawh, ġej fis-sħab u l-għajnejn kollha jarawh u koll dawk li kienu nifduh u r-razzezz kollha tal-art jibdew iħabbtu fuq sidrhom minħabba fih. Iva, ammen. Jiena huwa l-Alfa u l-Omega jgħid il-mulej Alla, li hu u li kien u li jagħti irid jiġi, dak li jista' kollox. Alleluja, alleluja. Imbierek min ġej f'isem il-mulej, imbierka s-saltna ta' David missierna li ġejja. Alleluja, alleluja. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. F'dak iż-żmien, Pilatu sejjaħ lil Ġesù u qallu: Inti s-Sultan tal-Lut? Ġesù wieġeb: Dan qiegħed tgħidu int minn moħħok jew kienu oħrajn li qalulek dan fuqi? Pilatu wieġeb: Mela jiena ludi, kien il-poplu tiegħek u l-assassin il-kbar li tawk f'idejja. X'għamilt? Ġesù wieġeb: Is-saltna tiegħi mhijiex ta' din id-dinja. Li kieku saltnati kienet ta' din id-dinja, l-assess tiegħi kienu jiġġieldu biex ma ningħatax f'idejn il-Lut. Imma ta' bilħaq, saltnati mhijiex ta' hawn. Pilatu qallu: Mela int Sultan? U Ġesù wieġeb: Int qiegħed tgħidu, jien Sultan. Jien għalhekk twelidt u għalhekk ġejt fid-dinja biex nixhed għall-verità. U kull min iħobb il-verità jisma' leħni. F'dan il-ħadd niċċelebraw is-Solennità ta' Kristu Sultan tal-Ħolqien kollu. Ġurnata speċjali ħafna, il-bidu tal-aħħar ġimgħa fil-kalendarju tal-Knisja. Xi jfisser meta ngħidu li Ġesù Sultan? Ifisser li rridu npoġġu lil Ġesù fuq ħajjitna kollha. Jeħtieġ nisimgħu minnu u naqduh dejjem u jgħidilna biex inħobbu lil Alla u lil xulxin. Ġesù tassew Sultan twajjeb, mhuwiex bħal slaten tal-art li xi drabi jkunu ħżiena u jużaw setethom b'mod egoist. Dan nifhmuh mill-qari tal-Vanġelu. Ponzu Pilatu jistaqsi lil Ġesù: Inti s-Sultan tal-Lut? U Ġesù jwieġbu li s-saltna tiegħu mhijiex ta' din id-dinja. Is-saltna tiegħu mhijiex post tal-nies li jfittxu biss is-seta ta' din id-dinja. Is-saltna tiegħu mhix immexxija minn nies bħal Ponzu Pilatu li jinqdew bis-seta tagħhom biex jikkmandaw u jikkontrollaw oħrajn. Ħaġa oħra dwar saltni tiżina illi kulħadd jibda jgħid li jaf x'inhi l-verità. Ħafna nies jgħidu li hemm ħafna veritajiet barra l-verità ta' Alla. Xi drabi aħna nużaw veritajiet folot bħala raġuni biex nagħmlu kull ma rridu aħna u kull ma hu leħfef fil-ħajja. Pilatu jażel it-triq l-aktar faċli meta jibgħat lil Ġesù bniedem innoċenti għall-mewt. Imma meta nħallu rridni f'idejn Ġesù, aħna nkunu nagħtu widen għall-verità ta' Alla. L-unika verità, il-verità tal-imħabba.
F'Daniel nerġgħu nisimgħu dwar bin il-bniedem ġej misħab tas-sema. Ix-xieħ fil-omor jiġifieri Alla, jaħtru Sultan. Il-profezija ta' Daniel dwar dan is-Sultan ġust isseħħ tassew f'Ġesù, dak li jsaltan bil-verità u jagħti ħajtu għalina. This Maltese translation was produced in collaboration with the church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!